Il-vot għal-Għawdex f'dan il-budget żdied għal madwar 73 miljun euro, żieda ta' 2.3 miljuni fuq din is-sena. Matul l-2011 il-Gvern qed jaħseb biex ikompli jdaħħal fis-seħħ il-viżjoni Eko Għawdex li għaliha hemm investiti 25 miljun fuq 3 snin. Il-Gvern se jkompli investi fl-iskela Awċin, se tiġi modernizzata iż-żona taż-żewwieqa waterfront b'investiment ta' kważi 5 miljun euro u nofs. Qed jinbnew mill-ġdid it-toroq ta' Xlendu ta' Pinu filwaqt li ħerġin l-offerti fuq xogħlijiet fi 3 toroq oħra. Dawn huma triq Franġisk Portelli, triq San Lawrenz u triq il-Ġebla tal-Ġeneral. F'dak li għandu x'jaqsam ma' turiżmu l-Gvern se jkompli jirreklama lil Għawdex bħala destinazzjoni distinta. Għal dan ġie allokat 9 miljun euro. Barra minn hekk se jkompli l-master plan ta' diving filwaqt li jibqa' dej reklamar ta' din niċċa turistika fuq livell internazzjonali. Il-Gvern se jagħmel aktar spazji rikreattivi f'Għawdex fost l-oħrajn ġdien pubbliku ġdid f'Marsa l-Forn. Se jinbena wkoll ċentru għar-riċerka fil-qasam tal-agrikoltura li se jsir fix-Xewkija. Fil-budget jissemma li l-Gvern se jagħlaq l-aħħar outfall ta' drenaġġ illi fadal miftuħa f'Għawdex u dan ukoll b'impenn lejn is-saħħa tal-Awċin u baħar aktar nadif. Minn barra dan se jibda jintuża l-ilma li jiġi msaffi fl-impjant ta' drenaġġ biex imur għal skop agrikolu. Il-budget isemmi li f'Għawdex se tinbena pixxina magħluqa u se jitkompla il-proġett ta' immodernizzar fl-Isptar Ġenerali. Se jsir sforz biex il-bżonnijiet tal-industrija jiġu indirizzati b'mod aħjar b'użu għaqli tar-riżorsi umani.